Matul dan ix-xahar ġi reġistrat tnaqqis qawwi fl-użu tal-borża sewda meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Statistika tal-Waste Serve turi li matul Novembru tas-sena li għaddiet inġabru b'kollox 9594 borża fil-waqt li matul dan ix-xahar inġabru 6903 boros suwed. Dan huwa tnaqqis ta' 2691 borża. Matul l-istess perjodu żdiedu wkoll il-boros tar-riċiklaġġ miġbura. Fil-fatt, f'Novembru tal-2017 inġabru 1254 tunnellata ta' skart riċiklabbli. Din iċ-ċifra żdieda tal-1827 tunnellata, żieda ta' 573 tunnellata. Il-Ministru għall-Ambjent, José Herrera, esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal dan ir-riżultat fl-ewwel xahar minnu bdiet tinħadem is-sistema tas-separazzjoni fil-ġbir tal-iskart. U fakkar kif din kienet sfida ewlenija għall-Gvern sabiex pajjiżna jkun konformi ma' standards Ewropej. Wieħed jitrappizza li għandna t-targets x'inhu Ewropej, konna lura ħafna u kien wasal iż-żmien li nieħdu deċiżjoni tibsin. Il-Ministru Herrera saħa wkoll li huwa kuntent li qed jiżdied ukoll l-ammont ta' boros biskart organiku. Komdu ħafna bil-fatt illi l-ammont ta' materjal organiku qed jinġabar qegħdin jiżdied, kull xahar qed jiżdied u naħseb illi dak li nixtiequ nagħmlu sa żmien sena naslu għalih. Intant, l-isfida tal-iskart kienet fost diversi oqsma ambientali trattati f'rapport ġdid dwar l-istat tal-ambjent ippubblikat mill-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi. Ir-rapport juri li bejn l-2008 u l-2015 inħarġu aktar minn 4,000 permess fis-sena. Ir-rapport juri wkoll li matul l-2015 ġi reġistrat l-ogħla numru ta' postijiet li ġew ikkonvertiti sa mis-sena 2000. L-Awtorità qalet illi dan kien dovut l-aktar għall-eżenzjoni fit-taxxa tal-boll għall-koppji li xtraw l-ewwel dar u qed twassal għal xejra pożittiva fis-settur tal-kostruzzjoni lejn ir-riabilitazzjoni. Mir-rapport joħroġ ukoll li naqas it-tneġġis tal-arja, partikolarment għaliex naqas il-kubrit. Ir-rapport ma jaqtalekx qalbek għaliex għalkemm jindika illi għandna sfidi sfidi kbar l-aktar minħabba l-popolazzjoni kbira għandna fil-pajjiż u l-investiment qawwi li ġej lejn il-pajjiż, jidher l-isforzi li Malta qed tagħmel matul is-snin qed jagħti r-riżultat. U r-rapport allura huwa pjuttost aktar pożittiv milli wieħed kien jistenna.